Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela flimkien ma' 3 kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew żaru l-monti ta' Birkirkara. Hemm kellhom l-opportunità jiltaqgħu ma' Bejja u Xerrejja. Lino Bianco, Peter Cordina u Mario Farrugia Borġ iltaqgħu man-nies u semgħu dak li kellhom xi jgħidu. Tony Abela stqarr il-ħidma tal-Gvern qed tinħass. L-effett ta' dan il-Gvern qiegħed jidher. Għandi kemm iltqajt ma' ħafna nies, kemm fuq dawk li huma refund tal-karozzi, kemm huwa wkoll dawk il-servizzi soċjali li qed ituhom bikrijin qabel iż-żmien, kemm ukoll il-kwistjoni tal-kontitt tad-dawl li jidhru li għandhom qalbhom qiegħda imħeġġa ħafna. Fost is-suġġetti li dawk li kienu f'Birkirkara ddiskutew mad-deputat mexxej u l-kandidati kien hemm il-prekarjat. Waħda li ġiet fuq qalt li għajt il-Prim Ministru grazzi li dawk il-ħaddiema tal-prekarjat se jibda jipproteġihom bil-mod illi se jeżiġi illi daw jitħallsu skont kif jitħallsu il-ħaddiema tal-Gvern. Ovvjament, aktar flus fidej kif naraw is-swieq aktar mimlijin. Intant inqas minn ġimagħtejn qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew l-appell huwa biex kulħadd jiġbor id-dokumenti tal-vot. Bjom nies illi għandhom diffikultajiet biex jaraw kif se jiġbru l-vot u aħna informajnihom li għandhom iċemplu lil kwartieri tagħna u hemmhekk ituhom l-istruzzjonijiet kollha. Dawk li kienu Birkirkara l-koll esprimew apprezzament għal fatt li kellhom l-opportunità jiddiskutu mal-politiċi wiċċ imwiċċu b'mod dirett.